Il-ħamis wara nofsinhar Mart Robert Arrigo Marina flimkien ma' binhom Endru iltaqgħu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qabel ġie ffirmat il-ktieb tal-kondoljanzi li tpoġġa fl-entratura tad-Dar Ċentrali. Bernard Grech esprima ma' Marina Arrigo kif Robert se jibqa' mfakkar għax-xogħol siewi li għamel fih dan il-Partit Nazzjonalista sa mill-2003. Preżenti kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Peric Kalaxxone u Segretarju Ġenerali Michael Piccinino fejn huma wkoll iffirmaw fil-ktieb tal-kondoljanzi. Wieħed għandu ċans sal-ġimgħa biex iżur id-Dar Ċentrali u jħalli l-messaġġ tiegħu fil-ktieb ta' kondoljanzi għall-memorja ta' Robert Arrigo. L-aħħar tislima lil Robert Arrigo se tingħata nhar is-Sibt li ġej fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan. Il-funeral tiegħu se jsir fl-10 ta' filgħodu u se jixxandar live fuq Net Television. Robert Arrigo kien miżżewweġ lil Marina u kellhom żewġ titfal. Apparti x-xogħol imprezzabbli li wettaq tul is-snin fil-politika, Robert Arrigo osserva wkoll bħala President tal-Klabb tal-Futbol ta' Sliema Wanderers, Viċi President ta' Neptune u kien Sindku ta' Sliema. Għamel ukoll perjodu Chairman tal-kumpanija Media.Link Communications.